Għaliex li se nagħmlu propjament ħanaraw kemm konter hostess tajba. Mela, ħanamlu dak li jgħidulu. L-affarijiet un tfihem tajjeb. ħanamlu dak li jgħidulu safety drill tajjeb. Ili li waqaft inti. Jien se naqralkom l-istruzzjonijiet u intom ħatamluhom tajjeb. Mhux ħanajdu l-istruzzjonijiet. Sinjuri nilqawkom abbon le jekk jitkellmux minn ġost l-speaker ma xmeta. Sinjuri, il-kaptan Farrugia u l-ekwipaġġ. Huwa ver, huwa ver. Sinjuri, il-kaptan Sander jaqakom abbord id-Danu San Air, dawn huma l-membri tal-ekwipaġġ. Ankom l-hostess fin-nofs. L-steward, li jismu Daniel fil-verità, insomma, u finalment assis. F'kas li l-aeroplan jesperjenza xi diffikultajiet, taħt is-siġġu tagħkom għandkom issibu din il-ġakketta ta' salvataġġ. Tridu tilbsuha fraskom, jekk dejjem titlilkom. Għaxalla jbierek. Malli toħorġu mill-issa ġekek jogħġbok mur fej l-assistent, ħalli turi fuqu, dalli ħanejdu, mela. Malli toħorġu mill-aeroplan importanti li tixbdu l-ispaga. Issa kważi tiġi passata, biċċa. Tixbdu l-ispaga, jekk taraw li ma nfetħitx. Jekk taraw li ma nfetħitx għandkom pipe in-naħa ta' qudiem. Pipe in-naħa ta' qudiem. Pipe qiegħed in-naħa ta' qudiem. Tiżvini fil-ġemp kien. U tistaw tonfħu minnu. Nonfħu jien il-pipe tiegħi, sorry. Ma kelli lebda intenzjoni. Komplejna. Fil-ġemp fuq sidirkom fuq in-nata xelluk, hemmhekk għandkom issibu din il-bozza illi din malli tħossi s-sirda tal-ilma, tajjeb, tqumlek in-nipil u tixel mill-ewwel. Issa skont ma min tkun jekk kun waħda kabbarija kapaċi anka floodlight tixel, right? Issa f'każ li tispiċċaw fuq gżira weħedkom taħt is-sit għandkom ukoll bot baked beans illi da kapaċi jservikom għal tul ta' żmien. Ejjew kellha tieklu tara fejn taħseb li hemm il-mainland u tixel il-ġettijiet. Issa fil-ġemp għandek ukoll sibgan tal-plastik mhux ta' vera li jintuża kontra x-xarkijiet. Ma l-verità li x-xark ma jkunx jafek kux ta' verja u li torjulu jippanikja u jitlaqlem. Magari ħajja faċliek. U sinjuri naf qed tgħidu mal-fader allura x'għandu x'jaqsam abbord, f'każ li l-ajruplan taraw dieħel ġo muntanja u allura m'hemmx ċans li wieħed isalva, allura ftakru f'din it-talba li ħajdinna l-fader qabel naftu. Lesti, jew għal fuq, jew għal isfel. Unu preparati imma ħataslu żgur. Bravi!